Ftit jiem qabel il-ftuħ taċ-ċelebrazzjonijiet ta' Valletta 2018 meta l-Belt Valletta tingħata t-titlu ta' Belt Kapitali Ewropea, partijiet mill-belt għadhom taħt abbandun. Fil-fatt li lil minn lajn ta' ħafna, numru ta' pontijiet li miż-żona ta' Swar ta' Santa Barbara jaqsmu għan-naħa l-oħra fejn wieħed isib triq Sant'Orsola għadhom magħluqa bit-tejb tal-pulizija biex wieħed ma jaqsamx għaliex huma perikolużi. Ħarsa lejn dawn il-pontijiet li jinsabu fuq il-Victoria Gate juru li l-injam terra partijiet li jistgħu jaqgħu għat-triq t'isfel fejn spiss jgħaddu l-karozzi jew it-turisti li bil-mixi jkunu sejrin fid-direzzjoni tal-waterfront. Fil-qrib u allura jaraw din ix-xena wieħed isib ammont sostanzjali ta' turisti hekk kif biswid dawn il-pontijiet wieħed isib lukandi kif ukoll diversi stabbilimenti. Ix-xogħol jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Gvern iżda dwar meta se jsir dan ix-xogħol qatt m'hemm l-ebda ħiel. Net News huwa infurmat li sar survey biex ikun magħruf x'interventi hemm bżonn li jsiru u kemm se jiswew flus. Iżda kollox baqa' kif kien.